Semajt ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Il-COVID-19 għal ġurnata oħra kompla jgiddeb lill-Prim Ministru Robert Abela. It-tieni mewġa ma kienitx fantaxjenza kif pajjiżna għat-tieni jum konsekuttiv irreġistra numru rekord ta' każi ġodda ta' coronavirus. 111 il-każ l-erba', 112 il-każ il-ħamis. Total ta' 223 każ f'inqas minn 48 siegħa. Bil-każi attivi tal-virus f'pajjiżna issa jaqbżu l-1000. L-istatistika turi b'mod ċar ħafna illi il-COVID hija warajna. Tant mhux kif qalilna l-Prim Ministru li l-każi attivi f'pajjiżna żdiedu b'70 għal total ta' 1016. Dan in-numru jinkludi fih 7 immigranti li huma pożittivi għal virus waqt li jinsabu f'Malta tassew gwerra li għadha għaddejja kontra għadu li qed ikompli jolli rasu. Emmanuel Macron qal illi għaddejjin minn gwerra kontra l-COVID. Din il-gwerra aħna rbaħnija. Fl-aħħar aġġornament fuq Facebook, l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li 42 persuna fiequ mill-COVID-19. L-aħħar statistika turi li total ta' każi f'pajjiżna sa mill-bidu tal-pandemija issa tela għal 4377 u li minnhom fiequ 3106. Mhux magħruf kemm mill-każi l-ġodda tal-aħħar 24 siegħa żviluppaw fl-iskejjel. Il-ħamis numru ta' ġenituri ssejħu b'urġenza fl-iskola tal-Ħandaq wara li kien konfermat każ pożittiv ta' COVID-19. NetNews infurmat li din is-sitwazzjoni waslet biex il-Middle School tal-Kulleġġ San Ignazju tal-Ħandaq tieħu azzjoni immedjata. Sadattant NetNews issa ilu 3 ijiem jistaqsil l-awtoritajiet tas-saħħa jekk pressjoni għolja, zokkor jew dimensja humiex fost il-kundizzjonijiet ulterjuri li jissemmew kull darba li jmut xi ħadd bil-COVID-19. Minkejja diversi emails u messaġġi li batna lill-awtoritajiet tas-saħħa u saħansitra direttament lill-Ministru tas-Saħħa Chris Ferne baqa' ħadd ma tana tweġiba jekk dawn il-kundizzjonijiet komuni ħafna fost il-popolazzjoni Maltija l-aktar fost dawk ftit kbar fl-età u mhix qed jitqisu bħala kundizzjonijiet li stgħu ikkomplikaw il-kondizzjonijiet tal-vittmi tal-virus.